Min jaf kemm ħassu ferħan Bartimew filli ma kienx jara bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq jgħidilna l-Vanġelu u filli ġie jara. Aħna ngħidu mbierek Bartimew. Imbierek Bartimew. Però din l-istorja ta' Bartimew, l-istorja tiegħek, l-istorja tiegħi ta' kull wieħed u kull waħda minna. Aħna l-koll kemm aħna nistgħu naraw aħjar, ħanejdu hekk. Min juża n-nuċċali tal-vista jew tal-qari jaf illi meta tmowran tal-għajnejn u ipoġġilek dak in-nuċċali fejn jistgħu jidħlu qisu frame, fejn jistgħu jidħlu l-lentijiet, x'hekk, jibda jpoġġilek lenti waħda wara l-oħra. U jekk tkun ilek ftit ma tmowr, meta jpoġġilek il-lenti preċiża, tgħidu dejn il-kemm qed nara sew biha. Mhux hekk jiġri jew mhux hekk. U mhux biss dak il-ħin tara aħjar minn qabel, imma dak il-ħin tinduna kemm qabel ma kontx tara. Hekk jew le. Tant illi għax jiġrilna, aħna niddraw ma narawx. U ngħaddu ma narawx biżżejjed, mhux hekk jiġrilna, Imma meta nsibu l-lenti preċiża, imbagħad tgħid il-laħwa tgħid dejn. Il-kemm ma kontx nara, il-kemm qiegħed nara aħjar. Il-Vanġelu tal-lum ikellimna propju fuq din l-esperjenza. Mhux tant f'għajnejna tal-ġisem, imma fil-mod ta' kif inħossuna. Meta niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu bis-serjetà, meta nħalluh jidħol f'relazzjoni vera magħna, meta nħossuh jimxi magħna fit-triq għax hu ħaj illum, aħna naraw aħjar. U din hija esperjenza illi qatt ma nistgħu ngħidu lestej wasalna fiha, le, imma rridu nikbru fiha kontinwament. U dan huwa x-xogħol li tagħmel il-parroċċa. Il-parroċċa hija dik ir-realtà, is-saċerdoti flimkien mal-volontieri ħafna minnkom, imma mhux biss, kull bniedem li huwa dixxiplu ta' Ġesu jgħin nies oħra biex bħal Bartimew jagħmlu l-esperjenza tal-fejqan mill-għama. Meta aħna niltaqgħu tassew ma' Ġesu, ngħidu kif ngħid, meta tiltaqa' fil-verità miegħu int ma' Ġesu, tinduna li int tara aħjar, li int il-ħajja tista' taffaċċja aħjar, li int il-problemi ma tħallihomx jikissruk bħalli kieku minn ajru, li inti d-diffikultajiet tipprova ssolvihom kif isolvihom hu, jekk hemm konflitt u nistgħu nirranġaw mingħajr ħafna kwistjonijiet u mingħajr ma mmorru qrati, ejja ħa nitkellmu nirranġaw għax Ġesu hekk irid, nagħmlu paċi, naħfru xulxejn. Jekk hemm diffikultà fejn fien li jien qiegħed nieħu xi ħaġa li mixtieq, jien jekk iltqajt ma' Ġesu bħal m'għamel Zakkew, bħal mamlu ħafna nies oħrajn inti din mhix tiegħi din tiegħek ħaħuda mingħajr ħafna problemi kbar. Kemm jaħasra mbagħtu bi problemi u diffikultajiet għax Ġesu għadu ma daħalx tassew fil-ħajja tagħna. Eżempju ieħor, il-fiduċja f'xulxejn, il-biża li ħatiġrilna xi ħaġa kbira. Meta nafdaw f'Ġesu, kemm dan kollu jonqos għall-aħjar tal-persuna tagħna. Allura aħna qisna dawk in-nies li kienu mexjin ma' Ġesu, tiftakru fil-Vanġelu għal kien hemm grupp ta' nies mexjin ma' Ġesu u marru fuq Bartimew u qalulu qiegħed isejjaħlek dak qiegħed isejjaħlek ejja qiegħed isejjaħlek, ejja ħalli tibda tara. Bħalma qegħdin nippruvaw naraw ftit aħna x'aħna dix-xibli ta' Ġesu. U dan hu li tagħmel il-parroċċa. U jiena nista' ngħid li din il-ġimgħa mhux biex infaħħarkom jew biex imma sinċerament inħoss li nista' ngħidha imma li l-mulej qiegħed jagħmel ġubijiet kbar bikom. Fis-sitwazzjoni kif inhi il-parroċċja tagħkom il-katedral fir-Raba daqshekk mifrux. Fejn hawn sakemm tasal hawnhekk hawn elf realtà, mhux biss ta' knejjes imma ta' każini, ta' bars, ta' ristoranti. Hawnhekk m'hawnx problema fejn teħel intu tiela, għax tista' teħel kull imkien. Hekk jew le, sakemm tasal hawnhekk. U jiena nemmen li l-mulej minkejja dan kollu, minkejja dawn id-diffikultajiet, qiegħed jagħmel bis-saċerdoti tagħkom. Bikom il-volontieri, mirakli kbar.
Jien rajt hawnhekk ir-realtà pereżempju tal-katekismu tat-tfal, il-formazzjoni kontinwa l-adolescenti, iż-żgħażagħ li tqajt magħhom il-bieraħ. Irrid ngħid sorry lill-Labbatini għax kelli niltaqa' magħhom illum fil-5 u mal-ħaġ. Sorry. Però nwettkom li fit-2 ta' Novembru nitla' ftit qabel u niltaqa' magħkom qabel il-quddiesa. U ngħidilkom thank you wiċċ għax dawn qegħdin hawn biex iservu l-artal li servu lilna. U anki mal-kor nixtieq niltaqa' ta' tfal. Mbagħad niltaqa' darb'oħra magħhom. Insibu ġurnata u niltaqa' magħhom. Imma verament nirringrazzja lil Alla għal dak kollu li qiegħed jagħmel bikom permezz tagħkom u għalikom. Realtà sabiħa hija dik tal-morda li tieħdu ħsieb. Qaluli li hawn 60 madwar 60 persuni fi djar li jieħdu ħsiebhom is-saċerdoti u jieħdu ħsiebhom il-Ministri Straordinarji ta' Tqarbejn, kemm realtà sabiħa. Il-Ministri Straordinarji ta' Tqarbejn flimkien mas-saċerdoti iwasslu lil Ġesu u verament dawk jagħmlu esperjenza u daħal joqgħod magħhom, verament, daħal joqgħod magħhom fid-dar Ġesu. Xi grazzja kbira li forsi aħna bl-abitudni bid-drawwa tal-ħajja ta' kuljum m'għandux daqshekk importanza ma' xi grazzja kbira. Dawk li jqasmu l-bulettini, dawk li jaħdmu fil-Karitas, dawk li jieħdu ħsieb jarmaw u jżarmaw il-Knisja, dawk li jieħdu ħsieb il-festa ta' barra, ta' ġewwa, l-kumitati tal-festi, il-kumitati tal-ġimgħa l-kbira. Dawn huma realtajiet tas-sew sbieħ li għandkom fil-parroċċja tagħkom, li tridu tożżuhom. Tkomplu tikkollaboraw mas-saċerdoti tagħkom. Ħalli l-mulej jkompli jitfal barka fuqkom u jkompli permezz tagħkom isejjaħ Bartimew ieħor mit-triq biex jibdew mexjin wara Ġesu bħalma jagħmel ir-raġel tal-Vanġelu tal-lum. Nikkonkludi bdejn. Dan Bartimew, l-isem Bartimew, ma kienx isem ir-raġel, Bartimew. U dak li jgħid il-Vanġelu jgħid Bartimew, bin Timew, jirrepetija darbtejn. Dan Timew, tafu minnu Timew? Dan Timew huwa dak li aħna nippruvaw nilħqu llum, is-self-realization Timew. Li nilħaq l-iskop ta' ħajti. U dan Bartimew bħalma ġralu iben Timew, iben is-self-realization l-ewwel jien imbagħad jien jispiċċa bħal Bartimew tal-Vanġelu. Għami, tal-lab u bil-qeda mal-ġenb ta' triq. Hekk qed tagħmlilna il-materjaliżmu, l-egoċentrizmu, li nieħdu ħsieb tagħna nfusna biss u jkun Ġesu li tieħlisna u joħroġna minn dan kollu. U aħna imsejħejn biex ngħinu lin-nies din ix-xaħra sabiħa tant. Li l-bniedem ma jibqax għama, li l-bniedem iqum fuq saqajh, ma jibqax bil-qiegħda, li l-bniedem jibda miexi wara Ġesu u ma jibqax tal-lab. Ma jibqax tal-lab. Għax il-bniedem illi huwa iben is-self-realization huwa tal-lab kbir. Araw xi ġrilu, pereżempju min poġġi l-flus fl-ewwel post. Jispiċċa tal-lab kbir. Qatt m'għandu biżżejjed. Min qatt m'għandu biżżejjed u tal-lab kbir. Araw xi ġrilu l-bniedem illi ħsiebu xejdu l-oħrajn fuqu. Jispiċċa tal-lab kbir. Għax dejjem jibża li se toħroġ xi ħaġa ħażina fuqu. Tal-lab kbir. Għama tal-lab u bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. U l-mulej jixtieq li aħna bħal dawk in-nies ta' żmienu insejħu lil Bartimew li joqgħod fejn tagħna, fit-triq tagħna u ngħidulu isma' qiegħed isejjaħlek. Li mgħallem qiegħed isejjaħlek għax iridek sew, iridek kuntent. Mhux biex jabbik bil-pejs li tmur il-Knisja jew li titlob jew li le, għax iridek ħieles. Is-salvazzjoni hi llum, mhux għada, mhux meta mmutu llum. Ġesu jeħlisna llum. Inroddu ħajr lill-mulej għal dak kollu li qed jagħmel magħkom. Inroddu ħajr lil Santa Marija, lill-Om tagħna tas-sema, li tieħu ħsiebkom li tberikkom. Jalla tkompli tbirek il-parroċċja tagħkom, is-saċerdoti, il-volontieri kollha, l-ordnijiet reliġjużi li hawn hawnhekk, in-nies ikkonsagrati u lilkom ilkoll. Jalla kull familja tgawdi, kull familja ta' din il-parroċċja tgawdi mill-ferħ, mill-ħelsien li gawda Bartimew fil-Vanġelu tal-lum.